per eżempju, l-fażolli ta' nara, meta per eżempju kienu jgħodu jippubblikaw li miet waqt li kien pozittiv għal Covid. Imma żomm miet bil-Covid jew sempliċement waqt li kien pozittiv għal Covid. Għalfej din il-fearmongering jiena dak idejjani mbagħad. U trasparenza fejna. Għax jien kelli Covid u l-mara tiegħi kellha wkoll u l-mara tiegħi kienet full-fledged għamlet ġimgħa bid-deni u żibel ġiet. Jien għamilt 5 tiem u għaddieli. Mbagħad għamilt xi 10 tiem oħra ma' inxomm un tiem stramp ħafna. Imma l-mara kellha ġimgħa diżastru. Jien u 3 tfal tiegħi kollha positiv, il-mara negativ, darbtej għamilni hu l-test, darbtej negativ. U kienet l-iktar waħda li kienet daħna. Ġifieri fejna trasparenza? Ma tantx. Le, hemm ħafna ambigwità huwa fenomenu li jiżviluppa l-ħin kollu. Eżattu, sa again, għalhekk tlab tal-partiġanizmu in all fairness Malta mhux diżastru forsi daqs ma nafx għax minix nara in person x'inhu jiġri, imma ejja ngħidlu morna mhux ħażin. Imma xort hemm il-mistoqsija. Inti l-iktar li turtak jekk qed nifhem sew hija l-impożizzjoni. L-impożizzjoni li nuqqas kbir ta' trasparenza. Ukoll. Li hija part and parcel ma' dal-inkwiet li għandek li forsi nqarbu l-iktar li len mid-demokrazija u iktar viċin id-despotiżmu. Eżatt, prożed. L-ewwel darba li ħassejta f'ħajti di. Fis-sens il-pajjiż li ngħix fih Malta, il-West. Għex fl-Ingilterra jiena x'istorja nkomplu bl-istorja, għex fl-Ingilterra għex Malta sifirt ħafna l-Italja. L-ewwel darba li kienet li verament qed inħoss dik Però ovvjament again opinjoni tiegħi il-feeling tiegħi. ċertu affarijiet inħobb nisma' l-opinjoni tiegħi. Li naħseb hija kienet l-iktar ħaġa qrib il-gwerra li spex ta' għexna tal-ġenerazzjoni tagħna. U konna spex ta' on high alert. U b'konsegwenza ħafna id-drittijiet tal-libertà tagħna partikolarment naħseb l-iktar li tur tan-nies idi l-impożizzjoni li ħajkollok iddaħħal xi ħaġa f'ġismek. Trid ngħidlek jien xtur tan-nies, laqqas dik.